Il-Partit Laburista jinsab beżan li l-poplu jiftakar il-passat tiegħu, partikolarment dak riċenti. F'dibattitu fuq ix-xandier nazzjonali Byron Cabelleri insista l-aktar minn darba illi l-Partit Laburista fil-gvern għandu l-kredibilità fit-tmexxija tal-pajjiż. Iżda, f'9 snin tmexxija ta' gvern Laburista pajjiżna spiċċa fuq il-lista l-griża tal-FATF, spiċċa fuq fom kulħadd minħabba l-kriżi politika li ħoloq huwa stess, spiċċa b'mexxej u Prim Ministru jingħata t-titlu tal-akbar korrott fid-dinja, spiċċa kellu jwarrab mexxej u jeleġġi ieħor u spiċċa jmexxi pajjiż b'impunità sfaċċata illi waslet għall-assassinju ta' ġurnalista. Kollox idur mal-kredibilità. Għaliex in-nies li qed jarawna jafu x'kredibilità aħna bħala Partit Laburista fil-Gvern. Taħt tmexxija Laburista, pajjiżna ra l-bwiet tal-qalba jintefħu b'mijiet ta' eluf ta' euro b'kuntratti li jlaħqu l-miljuni, inkluż but il-mexxej tal-Labor Robert Abela illi tħallas bi 17,000 euro fix-xahar minn kuntratt wieħed illi saħansitra tela għal 28,000 euro. Flejes misruqa minn but il-poplu mill-kontijiet ta' dawlu l-ilma u tmexxija ta' ħabs ħażina illi waslet għal diversi imwiet ta' priġunieri. Għandna kredibilità. Bil-banda l-oħra, id-deputat Laburista Jonathan Attard insista li m'hemm ebda raġuni għalfejn il-poplu m'għandux jivvota lil-Labor f'din l-elezzjoni, fejn ironikament f'attakk wieħed wara l-ieħor fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista injora għal kollox il-fatt li f'leġislatura waħda il-Labor biddel 4 ministri tal-Edukazzjoni, riżenja waħda wara l-oħra u każi ta' korruzzjoni illi qed tiswa lill-poplu 725 miljun euro fis-sena. Il-track record tal-Partit Laburista jitkellem waħdu. Il-kandidata tal-Partit Nazzjonalista Julie Zara insistiet li gvern ġdid immexxi minn Bennett Grech se jkun gvern ta' viżjoni li jpoġġi l-bniedem fiċ-ċentru tal-politika. Gvern li għandu viżjoni ċara sa fejn irid iwassal il-Malta il-qudiem għal tul il-5 snin li ġejjin, viżjoni kredibbli, viżjoni li tara li kulħadd ikun kuntent bil-prosperità u jkun hemm il-ġid. Fil-waqt illi il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Ivan J. Bartolo saħaq illi l-pajjiż għandu bżonn ta' direzzjoni ġdida. Il-pajjiż għandu bżonn direzzjoni ġdida. Il-pajjiż f'dik id-direzzjoni għandu bżonn industriji ġodda. Il-pajjiż għandu bżonn jerġa' jibda jiġġenera il-ġid. Il-pajjiż għandu bżonn joħloq jobs ta' kwalità. Il-pajjiż għandu bżonn gvern ġdid, Partit Nazzjonalista fil-gvern, b'viżjoni għax verament hemm bżonn li jkun hemm gvern li jkun miegħek għal Malta. U insista illi l-unika partit illi qed joffri tama ġdida u idea ċara l-ġid ta' pajjiżna huwa l-Partit Nazzjonalista, kif bl-aktar mod ċar u trasparenti qed jispjega kif mhux biss se jqassam il-ġid iżda fuq kollox kif se joħolqu.